Senjuri nilqawkom għal-edizzjoni oħra, il-programm Ribna li qed ikun magħkom bit-2 sa ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija ftit minuti qabel l-aħbarijiet fejn naddulkom l-informazzjoni u mbagħad min-naħa tagħkom biex taslu ġudizzju tagħkom. Illum ser nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-Labour Migration Policy li nieda l-Gvern ftit tal-jiem ilu, nitkellmu ħafna dwar il-ħaddiema barranin dwar sfida korrenti li għandna għaddejja bħalissa f'pajjiżna, però l-Gvern quddiem dan kollu ma jibqax xas. Infatti ser ikun Nolan li ser jispjegalkom iżjed dwar dan, fakkarkom ukoll li tistgħu teħtlu fuq publicconsultation.gov.mt dik il-website issibu wkoll kif tistgħu tgħaddu l-opinjoni tagħkom dwar dan is-suġġett. Għandkom ċans sad-9 ta' frar. Għalissa nħallu fidejn Nolan. Il-Gvern se jibdel il-mod ta' kif jiġu il-ħaddiema minn pajjiżi terzi, jiġifieri pajjiżi minn barra l-Unjoni Ewropea. Kif se jagħmel dan? Nafu li hemm sfidi li jridu jiġu indirizzati. Jekk imorru ftit lura niftakru li tlaqna minn sitwazzjoni ta' pajjiż mimliqat fi żmien il-Partit Nazzjonalista. Tiftakar fl-aħbarijiet il-ħin kollu jsemmu iċ-ċifri tal-qatt f'pajjiżna. Allum il-ġurnata suċċess ekonomiku f'pajjiżna li ġab fix-xejn il-qatt u ġejna f'sitwazzjoni ta' full employment. Issa s-suċċess jaf iġib l-isfidi tiegħu u kollha għalhekk inħassil bżonn li jiġi bilanċjat il-qasam tax-xogħol b'riformi dan biex jiġi żgurat li jkun hawn ġustizzja fis-suq tax-xogħol u jiġi miġġieled l-abbuż. Dan hu dak li se tkun qed tagħmel il-Malta Labour Migration Policy. Fil-fatt infetħet konsultazzjoni pubblika biex inti jissemma leħnek kemm jekk tħaddem, kemm jekk inti ħaddiem u kemm jekk inti ċittadin. Riforma ambizzjuża maħsuba biex iġib stabilità fid-dinja tax-xogħol biex kull min jaħseb li jista' jabbuża billi jġib ħaddiema barranin kemm hu kif irid mingħajr ma jitqiesu l-ħtiġijiet tas-suq tax-xogħol u mingħajr ma jsir investiment sejjer żball. Drittijiet tal-ħaddiema biex min ma jħares id-drittijiet tal-ħaddiem iżomm f'moħħu li kulħadd għandu d-dinjità tiegħu u ma jkunx hawn kompetizzjoni inġusta fis-suq tax-xogħol. Kontrolli. Ħaddiema minn pajjiżi terzi jiġu f'pajjiżna biex jaħdmu f'setturi fejn hemm bżonn. Insemmu s-settur tas-saħħa, il-kura tal-anzjani u setturi oħra li l-ħtieġa ta' ħaddiema fihom se tiġi studjata. Investiment fil-ħiliet. Riforma li qed tissuġġerixxi l-introduzzjoni ta' skills card li se tkun estiża għal setturi diversi. B'hekk min jinvesti fil-ħiliet se jkun mejjun u se jaqbellu. Il-ħaddiema kollha f'Malta għandhom jingħataw l-aqwa opportunitajiet u ħadd m'għandu ikun żvantaġġat kompetizzjoni inġusta. Għalhekk permezz ta' din il-politika qed jitħarsu il-ħaddiema u min iħaddem. Ir-riforma hi miftuħa għal konsultazzjoni sad-9 ta' frar li ġej. U jekk trid, inti stess li qed issegwina tista' tagħti semek f'dik ir-riforma publicconsultation.gov.mt. Dak kien edizzjoni oħra mill-programm Ribna, nfakkarkom bit-2 sa ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija fejn nkunu qegħdin nitkellmu dwar temi kurrenti dejjem b'doża politika imbagħad fidejkom biex tarblu dik l-informazzjoni. Nintaqgħu.